Mal-gazzetti l-eks Ministru tas-Saħħa Joe Cassar qal li kien sorpriż bl-aħbar li l-konkos ta' Mater Dei ma kienx b'saħħtu biżżejjed. Iżda meta affaċċjat bil-mistoqsijiet ta' One News, Joe Cassar ħarab milli jwieġeb. Fost oħrajn tlabnih jispjega li xu kien sorpriż meta ħadd ieħor qal li ma kienx. Minflok wieġeb hekk. Għal xiex kont sorpriż meta mill-lider Tonio fenek il-Ministru ta' qablek ma kienx sorpriż. Il-priorità tal-poplu hemm barra tan-nies li qed ibatu hija ovvjament li jinqdew kif suppost. Speċjalment meta jidħol l-isptar u speċjalment meta jidħlu s-servizzi tas-saħħa. F'mument minnhom Cassar prova jitfa' dubju dwar kemm il-każ huwa minnu, dan anki jekk kien ikkonfermat minn testijiet f'Malta u f'laboratorju l-Ingilterra. U allura wieħed jgħid jista' jkun li dan huwa proċess ta' aljenazzjoni? Iffaċċjati b'dan in-nuqqas ta' tweġibiet erġajna minna sforz ieħor. Nixtieq tirrispondi lill-mistoqsija però. Ir-risposta irrispondejta u naħseb rispondejta ċara. Wara aktar mistoqsijiet, dak li kien l-eks Ministru tas-Saħħa qalilna biss li l-Partit Nazzjonalista jrid jiddiskuti l-każ fil-Parlament, dan anki jekk għadhom mhux stabiliti l-fatti tal-investigazzjoni u l-inkjesta. Meta intkom kellkom pjan biex tibnu ktar solari fuq l-emerġenza, Tonio fenek bil-informazzjoni li kellu fidu ma ġibidlekx l-attenzjoni dwar livell ta' konkrit? Jiena diġà għadlek illi dawn huma affarijiet illi l-Partit Nazzjonalista jitlob lill-Prim Ministru ta' Malta illi jmorru quddiem Kumitat Permanenti għas-Saħħa. Dwar dan il-Gvern qal li m'għandux problema. Basta li qabel ikunu magħrufa l-fatti tal-inkjesta tal-imħallef emeritu Filip Xiberras u investigazzjonijiet oħra li qegħdin isiru. Dan biex il-membri parlamentari jiddibattu bit-tarif f'idejhom.